Ħażebuġi jagħti l-aħħar tislima li l-Kittieb Studios Franza Mut huwa ġi deskritt bħala molla taħra u mimli passjoni iżda fuq kollox Franza Mut minn ġewwa huwa deskritt bħala bniedem ġenwin. Il-korteo beda meħdejn il-Kappella ta' Santu Rocco li tinsab fit-Triq il-Kbira. Fuq qudiem il-grupp tal-iskaws ta' Ħażebuġ u saċerdoti li kkonċelebraw il-qudiesa. Jimxu wara t-tabut Martu Catherine u żewġ uliedu Mark u Jean-Pierre Samut. Fi knisja waqt l-omelija tiegħu Father Norbert Ellu Vincenti iddeskriva lil Franz Samut bħala l-artista tal-proza u tal-ħsieb. Fakkar fir-romanzi li kiteb bħal il-Gaġġa, Samuraj, il-Ħolma Maltija, kif ukoll kitbiet storiċi bħal Rivoluzzjoni Franċiża, il-Ġrajja u t-Tifsira u Bonaparti f'Malta. Qal li Franz Samut kellu mħabba kbira ngħid Ħażebuġ u ħaddem sabiex li l-mikien Anton Vassalli jingħatalu l-ġieħ li jixraqlu. It-talb tal-fidili raw minn Mart Franz, fejn ħafret li dawk kollha li setgħu għamlu ħsara lil żewġa u dawk li sal-aħħar ta' ħajtu baqgħu jfixklugħ. Fi tmiem il-qudiesa l-korteo għadda minn triq l-Isqof Karwana, it-triq fejn Franz Samut twielet u għex ħajtu sakemm miet. Wara sar id-difna privata fiċ-ċimiterju tal-Addolorata fil-qabar tal-familja. Preżenti għall-funeral kien hemm fost l-oħrajn il-mexxej Laburista Joseph Muscat, iż-żewġ deputati mexxejja Anġlu Farrugia u Toni Abela, is-segretarju parlamentari Mario De Marco u s-sindku ta' Ħażebuġ.